Kif forsi tafu, ġadbu fl-epistola tiegħu aktar tratta dak l-ispett spiritwali tal-Knisja milli l-organizzazzjoni tal-Knisja. U lejn tmiem ta' din l-ittra kiteb hekk. Mela stqarru dnubitkom lil xulxin u jitolbu għal xulxin ħalli tfiequ. Meta kienet l-aħħar darba li jien bdejt dal-kmand u stqarrejt dnubietek maħuk moħħtok. Staqsillek innifsek, meta kienet l-aħħar darba illi bdejt dal-kmand ta' Alla. Mhux biss stqarrejt dnubietek lil Alla biex tirċievi l-maħfra minn għandu, mhux hekk biss, imma ammettejt dnubietek ma' xi oħt jew ma' xi ħu anke biex dan jitlob għalik. Meta kien l-aħħar darba? L-aħwa jista' jkun illi jkollna idea żbaljata f'din l-erja u naħsbu illi kwistjoni ta' dnub li ġiet issettiljata darba dejjem fuq is-salib dakinhar meta aħna ndimna minna f'Ġesu, m'hemmx aktar bżonn li nindmu minn dnubietna u nistqarru dnubietna ma' xulxin. Jista' jkollna din l-idea isma' dnub tiegħi issa tela u allura daqshekk. Naħseb din hija daqsxejn fehma ftit jew ismawġa tal-grazzja tal-Alla u tal-ġustizzja li Alla tagħna. Għaliex għalkemm il-kundanna u l-pina ta' dnub tneħħiet kompletament darba l dejjem, il-preżenza tiegħu f'ħajjitna tibqa' hemm. U dnub jibqa' jippersisti f'ħajjitna sakemm nagħlqu għajnejna. Il-fatt l-Apostlu Ġwanni fl-ewwel epistola tiegħu jgħid hekk jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inqarqu bina nfusna u l-verità mhix fina. Innotajtu l-verb jekk ngħidu jiġifieri jista' jkun u possibbli li ngħidu li m'għandniex dnub. Mhux hekk huwa possibbli li nistgħu ngħidu isma' aħna nirraġunaw b'dan mod m'għandniex dnub. Dan għamluh għal ħafna raġunijiet, forsi biex ma ħossunix skomdi u ħafna raġunijiet oħra. Però Ġwanni jkompli jgħid hekk, jekk nistqarru dnubietna immedjatament u fidilu ġust sabiex jaħfer dnubietna u jnaddafna minn kull inikwità, minn kull ħażen jew inġustizzja. Mela issa mhux biss jerġa' jgħidilna li jista' jkun jekk nistqarru dnubietna, mela jista' jkun li qegħdin nistqarru dnubietna u jista' jkun li mhux qed nistqarru dnubietna u jgħidilna wkoll il-benefiċċji illi nistqarru dnubietna li huwa li Alla jnaddafna wkoll minn kull ħażen. Waqt li kla tal-mulej niftakru f'ħafna affarijiet u fost affarijiet oħra li l-kundanna li aħna kellna fuq rasna u l-pina ta' dnub tneħħit minn fuqna u jingħatat lil Sidna Ġesu Kristu. Daka rridu niftakruh u ħalli nżommu l-fidi tagħna u l-inħabba tagħna dejjem friska. U għandna anke ringrazzjament. Però ħa niftakru wkoll li għalkemm id-dnub m'għadux jisaltan fina għadu hemm u nafu li għadu hemm għax ħafna drabi jirpinna, ivinċi fuqna. Orrajt mela l-daqstant u għalhekk aħna kmandati biex nimmortifikawh tul ħajjitna, niġġieldu, noqtluh, immewtuh kontinwament u Alla tagħna ħafna għajnuniet biex nimmortifikaw id-dnub. Kunu konxi li għajnuna oħra li tagħna hija l-Knisja, hija l-xulxin, hija li inti tistqar dnubietek bil-għaqal, mhux pubblikament bla doċ, le, tistqar dnubietek maħuk ma' oħtok għalfejn biex dan jitlob għalik. Mela l-aħwa ejja neżaminaw lil nfusna, manka f'dal-ħin naraw fejn qasna fejn dnibna, narfu l-bżonn ukoll li nistqarru dnubietna, hawnhekk lil Alla biex nitolbuh maħfra. Imma anke wkoll niġu konxi li għandna bżonn nistqarru dnubietna, nammettu dnubietna wkoll wieħed mal-ieħor biex anke ngħinu l-xulxin billi nitolbu għal xulxin.